B'investiment ta' €1,200,000 tlesta x-xogħol ta' rinnovar u ta' tisbieħ fil-bandli fid-daħla taħdejn il-bib tal-Indina. Il-bandli l-antiki nqalgħu u issa saru kompletament mill-ġdid. Il-post sar aktar sigur, attrajenti u fl-istess ħin jirrispetta aktar l-ambjent tal-madwar. Dwar dawn ix-xogħlijiet, One News tkellem mal-perit responsabbli minn dan il-proġett, Nadja Kurmi. Iġri lajna l-equipment kollu li kienaw, nqalgħu ir-railings, inbidel id-dawl. Saret sodda ġdida ta' konkos, tajjeb, saru travi mal-art biex l-istruttura tkun imsaħħa, ħabba li qegħdin fuq parti mis-sur ukoll. Sar sistema ta' infrastruttura ġdida, ġifieri għaddew dwal ġodda, sistema ta' cameras, sistema ta' Wi-Fi points u charging points ukoll kif qed taraw hawn bankijiet li tista' tiċċarġja any device magħhom. Hija komplet tispjega li dawn il-bandli fid-daħla tal-belt is-siekda jistgħu jintużaw mit-tfal kollha. Equipment ġdid li wkoll għandna equipment għal tfal b'diżabilità. Insomma, l-inklużjoni kollha qiegħda hawnhekk. Hawn strutturi moderni li għatu lok ukoll fejn wieħed jista' jintegra mal-komplement tas-soċjetà. Il-bandli li huma iffrekwentati minn bosta huma siguri, hekk kif poġġew gradi u anke ta' piġdi tas-sigurtà. F'nofs il-pavimentar ta' dawn il-bandli barra l-imdina, wieħed jista' jinnota id-disinn tas-salib ta' 8 ponot tal-kavallieri.